Kienem speċa taħdida li kienet għaddejja fil-break. Rigward il-Love in Malta, eccetera. X'inhu tipo jien kont naħdem magħhom. X'inhu l-punto di vista tal-love tiegħek fuq il-Love in Malta vis-à-vis il-bixra politika tagħhom. Mela, il-perception hemm barra, stidli, lilek saqsejt. Tafni, alright, drajni. Il-perception hemm barra illi hija website illi hija anti-government, jifri anti-the Labour government. Dik il-perception hemm barra. Illi u kienet ukoll anti-Adrian Delija meta Adrian Delija kien għadu hemm. U ssib ħafna common narratives illi min huwa anti-Labour huwa wkoll anti-Delija u viċi versa, ġifieri biex qed ngħidu xejn. Inti x'taħseb? Jiena naħseb illi Love in Malta bda biex għamlu biċċa xogħol ta' barra minn hawn. Ġifieri dawn daħlu f'territorju u nexxielhom jidentifikaw territorju illi kienu first. Kien hawn websites fil-pajjiż, kien hawn min jagħmel videos fil-websites, però l-mod kif huma kombinaw il-temi, il-mod kif prezentawhom, il-mod kif jipproġettaw il-latest news, kienet ħaġa novella u they got results. Kemm ilhom fl-industrija l-lavena? Ftit, xi 3 snin, ħaġet li fi 3 snin għamlu ħafna. Ma franchise jew Ija, ma franchise. Pero Love in Malta per se xtrat il-franchise ta' ġivri issa essenzjalment hija indipendenti. U naħseb illi they manage their way through. Ġivri issa kien hemm ovvjament l-eżotu itluq tal dak li huwa strategist tal-PN, Christian Peregrine, ma nafx kif se timpatta fuq il-brand, ma naħsibx tista' timpatta ta'. Jiena niftakar jien kont Bay Radio, by the way back. U niftakar li f'dak iż-żmien li huwa Bay Radio it's uncontested li llum għandu the highest numbers bħala audience. Jiġifieri it's been like that for ages. Jien niftakar fi żmieni, jiġifieri qed ngħidu iktar minn 25 sena ilu. L-investituri dak iż-żmien kienu jinvestu ħafna fl-ismijiet tajbin bħala jocks. Ġifieri konna wieħed mill-ftit stazzjonijiet li kellna jingles vera professjonali. Il-production kienet vera tajba. Għatat il-kulħadd ħajku. Imma we didn't get the numbers. Ġifieri fil-bidu we didn't get the numbers. Ma' żmien imbagħad li ġaraw l-istrateġija kienet iktar iffukata fuq il-prodott, mentri l-ismiet bdew isiru kważi anonimi. Ġifieri l-inti il-selling point kien il-prodott Bay Radio, mhux jinnaf DJ A jew DJ B, u llum jiena għaddi nisma' l-Bay Radio. U ma nafx min huma DJs, però idejja minn ma rrid tmur fuq il-Bay Radio. U naħseb Love in Malta reached that point illi llum b'rispett kollu lejh. Minna m'għandix dubju li l-impetu kien Christian Peregrine da. Imma naħseb illi they reached that point illi l-ismijiet jifrikku min huwa waraja, kważi sar materjali. U intom ukoll naħseb you will soon reach that point. Jifri l-lum għadek int. Nibda nagħmlu l-podcast minn l-lum int. U diffiċli, ġifri minn għajrek il-sistema tikrolla. Il-lum. U le. Tikrolla. Diffiċli s-sib xaħat jgħodla posto. Jew jekk ħajġibu xaħat fluq, mċetnelek, inna ta' suġġerimenta. Għandu jkun għalmenu ftit inqas minnek. Għalmenu li tkun kapaċi kollu moħħok ta' xorta tiegħi u xorta naħdu. Għax issa l-aspettattiva tan-nies, you have set it. Dak li għamel Joseph Muscat. He has set tista' ma tsemmix li. Raġunġibilità. Mela, ħamur lura Banters. Mela, 2016. 2016 għandin 2021, 5 snin għamlu għanna ħafna. Meta tikteb Love in Malta tal-launch l-ewwel ħaġa li titla kaxxaturi qed nara sew. Dak ma kien jagħmlu kaxxaturi kien tajjeb l-kaxxaturi. Ma, isma' jiġifieri
Tissottoskrivi għal din narrativa li huma anti-government, anti-xismu. Ħanejdlek, meta il-realtà li jekk nieħdu ftit tappi oġġettivi ġifieri li saru dawna mal-gvern ta' Joseph Muscat ma tantx kienu simpatetiċi. Bat kien hemm ukoll ma' parti mill-elementi fil-PN li lanqas huma simpatetiċi daqstant. Ġifieri Stephen Spiteri dan għamlu ħajtu naqra diffiċli, mhux hekk? Ma naħsibx li kellhom għalfejn. Għalfejn ma kellhomx għalfejn fis-sens. Għaliex x'inhu għalik skontok l-rwol ta' ġurnalist fis-soċjetà? L-rwol ta' ġurnalist fis-soċjetà huwa illi jirrapporta il-fatti kif jirriżultaw lilu, jinterpretom u jwassalhom lill-udjenza. U jinvestiga. Bħala parti. L-ewwel ħaġa li parti jinvestiga. Biex tikkostata fatt tinvestigah. Kella tiġi bil-bol. Għalema xkultant per eżempju għaw ħafna nis li minn għalihom ġurnalisti li għaddulhom il-fatti u jirrapportawhom. Dak huwa ma nafx kumpanija tal-PR imma minn għalik li ġurnalist. Ġurnalist huwa xi ħadd li il-fatti jifittixhom ikun kapaċi investigaw. Għalhekk jiena d-dejja insejħli li nifsi ġurnalisti ma tantx ġurnalist, jiena forsi analist whatever. Imma fil-każ ta' Stephen Spiteri kien hemm impetus għall-Lafin Malta li kellhom dan il-ħiel, investigawh. Ejdu daqsxejn ġara, x'kien ġara, John? Well, da kien allegatament qed joħroġ Allegatament. Kemm importanti dik il-kelma hu? Kultant iva, kultant tajda biex tajda ma tkun redikolaġni. Imma allegatament, u forsi mux forsi dinja, insomma, da kienet joħroġ ċertifikati tas-sick leave mingħajr ma biss jiltaqa' mal-pazjenti u jiċċarġihom ma nafx 5 euros, whatever. Allegatament. Allegatament. Għamil neħfat. Le, mhux għamil neħfat qed ninvestigawh. Qed ninvestigawh fil-qrati. Le, mhux fil-qrati. Mhux il-Medical Council. Fuq il-Medical Council, però issa spiċċat b'dim il-qrati tax da fetaħ każ kostituzzjonali li. Iva, ma daka għaliex derlu li l-mod kif kienet jimxi miegħu il-Kunsill jidher li kien hemm il-kontest tal-proċedura. Kontest tal-proċedura. Biex ta' għalfejn taħseb li dak xem f'dan il-proċess li taħseb li mhuwiex l-rwol ta' ġurnalist investigattiv li huwa wkoll ċittadin ikkonċernat. Għaliex ippreżentaw fatt u f'kemm li ngħidlek kull min għandu l-infatt tajt. Ippreżentaw fatt li dana dak li attenti li jagħmel iċ-ċertifikati fil. Allegaw fatt. Ippreżentawh. Allegaw. Esponewh. Esponewh. Fil-kuntest tal-allegazzjoni. U l-nisem barra mluħ fatt. And that is very dangerous. That is very dangerous. But anyway. So what should we do? Should we not make any allegations if we have evidence? Sakemm inti mela jiena ġurnalist x'aq suppost jagħmel dak il-każ. Iżomma f'qalbu sakemm. Li wieħed illi il-ġurnalist jesponi fatt jew sensiela ta' fatti. Tajjeb kif qed jaraw hu il-problema kbira l-insipi illi once they are perceived mill-udjenza isiru fatt li ma jistax jinbidel. U dik problema għax because you know why? Because people can be fucking misled. Le. Yes. Jekk qed tajt daw jaqbdu jagħmlu fatt minn allegazzjoni mela n-nies have been misled. Għaliex. Right, in the same way li elettorat can be misled biex jagħmel żball. Għaliex la darba il-fatti ġew ippreżentati b'tali mod li dan diġà waħati, mhix kwistjoni ta' misled, ta' misleading, dawna. Misreading għanzi, għax jekk jien qed ngħidlek isma' allegatament dan għamel. Misled, mhux misred. Qed ngħidlek forsi aqas il-misled. Le, l-ewwel misled dat. Le, jiena fintek misred. Issa qed ngħidlek misred. Fis-sens li jekk jiena rajt, jekk jiena bħala arrej, rajt li dan il-ġurnalist qed jallega li ġara XYZ. Pero jiena bħala qarrej għamil fatt mela n-nuqqas huwa tiegħi. Le? Żgur mhux tal-ġurnalist li qed jagħmel xogħlu.
U kif ħassewi dik is-sitwazzjoni? Billi kollok edukazzjoni naqra ħjar, billi trawwin politiku tagħna ma nġibuhiex minn żewġ magni tal-propaganda li nitnu id-diskors u dialogu. Inkwinaw. Nice. Inkwinaw. Yes, tajjeb li taqbel me. L-kelma, nitnu. Inkwinaw żbaw. Speċna hekk nistgħu naslu għaliha bil-fatt li il-politika jalmu wilna sew kif suppost meta nkunu għedin l-iskola. Mux l-għada li qatlu l-defni it-tifel tiegħi l-iskola l-ewwel ħaġa li qalulu. Fuq defni ma nitkellmux, l-iktar fatt possibilment storikament importanti sa ċertu punt ta' dal-aħħar 10 snin ma nistgħux nitħattu fuq, għalfejn ma nistgħux nitħattu fuq. Għax l-għalliema huma sofistikati biżejjed biex jimmedjaw diskursata bejn it-tfal fuq fatt storiku li huwa importanti li nixtarruh il-qtil ta' ġurnalista fid-dinja moderna tal-Punent, dik problema. Il-fatt li it-tfal ma nalmuhomx ħsieb kritiku, ħsieb kreattiv, l-istorja tal-ġens, l-istorja politika, l-filosofija politika xiġri. Bad jorġi mill-iskola, jew qabel ma jħorġu mill-iskola, nibdew naħduhom il-mass meetings, One TV, Net TV, żewġ organizzazzjonijiet mhux fil-fema tiegħi huma illegali. U jinkwinaw il-moħħ taż-żgħażagħ tagħna sal-punt li ma nafux iktar nixtarru, ma nafux iktar narblu, kull ma rridu narru, beżom sekonda, mela Steve Spiteri minn ta' kontrina, mela da fatt. Le, da minkejja li l-ġurnalist jgħallek allegat. Steve Spiteri ta' kontrina, mela dak fatt. Keith Cambry, le dak favorina, mela dak mux fatt. Minkejja dik allegazzjoni, stupidaġni. U aħna jek narblu għal-politika u Malta, fil-bicċa. Naqbel miegħek. U dik il-perikolosità, issa jista' jkun is-soluzzjoni hija dak li qed tajt int li fil-lider edukattiv l-istudent jingħata iktar taħriġ ta' analiżi, ta' kritika.